Fi 12 siegħa fl-istess jum 3 aċċidenti separati ħallew 3 persuni mejtin. Dan wassal għal appell imqanqal minn wieħed miż-żewġ tobba tal-emerġenza li għandna f'pajjiżna, Dr. Michael Spiteri, li inserta kienu xogħol f'dan il-jum u assista fi 3 inċidenti illi sfortunatament irriżultaw kollha fatali. L-għada li seħħew dawn l-aċċidenti fatali tkellimna mal-istess tabib dwar dan il-jum traġiku fit-toroq ta' pajjiżna. Dik sa fejn niftakru aħna kienet l-ewwel darba, at least fejn nistgħu niftakru aħna fir-reċenti li kellna 3 inċidenti separati li waslu għal 3 fatalitajiet prattikament fi spazju ta' 12 siegħa. U xi ħaġa bħal dik ikollha effett mhux tajjeb kemm fuq ovvjament il-pazjenti u l-familjari tagħhom, imma anke fuq in-nies li jkunu involuti direttament it-timijiet għax da ma tkunx qed taħdem fuq persuna waħda, it-timijiet kbar li jkunu involuti f'dat tip ta' rescue missions. Lil mit-traġedji u l-ħajjiet mitlufa, Dr. Spiteri jirrimarka kif hemm l-effetti fuq il-ħaddiema li jirrispondu fuq dawn l-aċċidenti. Effetti mhux biss minħabba sfidi fiżiċi għaliex fil-każi ta' 3 kellhom jaħdmu għal sigħat twal f'temperaturi għoljin, iżda anki u b'mod speċjali psikoloġiċi. Għandek pazjenti li huma ħżiena illi daw taf illi bl-inġeris tagħhom li xi kultant għalkemm aħna nippruvaw nagħmlu dak kollu possibbli, xi kultant fil-qiegħ tal-qiegħ ta' qalbek ikun taf illi dan iċ-chances li dik il-persuna jgħixu ma żgħar ħafna, tipprova tagħti dan kollu u mbagħad sfortunatament bħalma rajna l-bieraħ jista' jkollok ċirkustanzi fejn inti nonostante l-isforzi ta' timijiet kollha mill-entitajiet kollha li għandna fil-pajjiż biex dik il-persuna tissalva, xorta jirriżulta li ma nkunux f'pożizzjoni li dan jista' jseħħ. Bħala tabib tal-emerġenza iżda wkoll ċittadin Malti, Dr. Spiteri jinnota li bħala pajjiż neħtieġu aktar għarfien u kultura dwar is-sigurtà fit-toroq. Kulħadd jinbija inkluż dejjem insaqsi ħadd ieħor x'jista' jagħmel biex dil-kultura tiżdied u biex nkunu iktar sikuri. Biss fil-verità meta nħarsu lejn l-inċidenti rari jekk mhux kważi qatt ma jkun riżultat ta' ħaġa waħda, imma jkun riżultat ta' ħafna affarijiet li f'daqqa waħda jellajnjaw flimkien u jirriżultaw fi traċedja. U ħafna drabi dik is-sekwenza tista' tkissira b'daqsxejn ħsieb illi jista' jwaqqaf proċess li jwassal għal traċedja sħiħa. It-tabib tal-emerġenza appella r-rispett u l-empatija lejn il-persuni involuti f'aċċidenti, b'mod partikolari fejn jidħlu kummenti fuq il-medja soċjali. Bħala poplu wkoll irridu dejjem nirrispettaw kemm lill-persuna involuta fl-inċident anke jekk vittma ta' inċident, ġifieri ġieli tagħna kan jista' jieħdu videos ta' nies li huma korruti b'ċertu mod, mhuwiex tajjeb għalik psikoloġikament, u tu naħseb irrispettana lejn il-vittma anke jekk sfortunatament dak il-persuna tkun ħallietna minħabba xi ħaġa li tkun prattikament riżultat ta' tort ta' dik il-persuna, dejjem irridu niftakru li tibqa' dinjità lejn il-persuna li ħallietna u anke l-nies li ħalla warajh. Fil-fatt, it-tabib temm l-intervista tiegħu magħna billi qal li anke jekk vittma ta' aċċident kellha ammont ta' tort f'dak li ġara, il-qraba ta' dik il-persuna xorta jkunu tilfu lil xi ħadd li jħobbu. Għaldaqstant, kummenti fuq il-medja soċjali ma jagħmlu l-ebda ġid lil persuni li jkunu tilfu lil xi ħadd għażiż.